Mijiet ta' eluf ta' rġiel madwar id-dinja kollha se jkunu jistgħu jgħixu ħajja itwal u aktar sana grazzi għal professur Malti Gert Attard li flimkien ma' xi wħud oħrajn ivvinta mediċina ġdida li tiġġieled il-kanċer fil-prostata. Irġiel li batu minn dan il-kanċer normalment jingħataw trattament ta' radjoterapija u terapija għall-ormoni. Iżda grazzi għal sħarriġ li mexxa l-professur Attard sar magħruf li jekk dawn l-irġiel jingħataw ukoll mediċina magħrufa bħala abiraterone ikollhom possibilità anqas li jmutu b'dan il-kanċer. Fir-Renju Unit din il-mediċina kienet waqfet mill-awtoritajiet tas-saħħa aktar kmieni din is-sena għax tiswa ħafna flus u kien ingħad li ma tħallix l-effett mixtieq. Iżda issa sar magħruf li jekk il-kanċer ma jkunx diġà nfirex u l-pazjent jieħu l-abiraterone matul kors ta' sentejn għandu anqas ċans li jmut kawża tal-marda. L-istudju beda 6 snin ilu u sab li l-irġiel li batu mill-kanċer tal-prostata u li ħadu l-abiraterone flimkien ma' trattament tas-soltu kellhom 51% anqas ċans li jmutu bil-marda. Minnaħa l-oħra kienu biss 18% dawk li raw li l-kanċer inferxilhom ma' partijiet oħrajn ta' ġisimhom minkejja li ħadu din il-mediċina kontra l-31% li raw il-kanċer jinfirxilhom meta nataw biss it-trattament tas-soltu. Fil-jiem li għaddew, il-professur Gert Attard żar ukoll Franza fejn ippreżenta riżultati ta' riċerka li jagħmel. Hemm spjega li jinsab eċitat kif dak li sab mistennija jkunu salvati 20,000 ta' ħajjiet kull sena.